Fit-tmiem il-ġimgħa estis minħabba l-festa tal-Vitorja Għawdex għal darb'oħra ra' influss qawwi ta' nies li għażlu l-gżira ta' Tlet Għoljiet sabiex iqattaw ftit jiem ta' rilassament. F'ċifri uffiċjali li kiseb One News stajna ninnutaw kif minkejja li fl-istess żmien is-sena li għaddiet kien hemm aktar persuni li qasmu l-fliegu, din is-sena kien hemm aktar vetturi li qasmu bejn iż-żewġ gżejjer. Indikazzjoni favur it-turiżmu intern li għaddej ġmielu f'pajjiżna bħalissa minkejja l-mxija. Fil-fatt bejn il-ġimgħa u tlieta qasmu total ta' kważi 31,000 vettura, żieda ta' 2.4% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena ta' qabel. Fl-istess mill-ġimgħa fl-2019 qasmu ma' 30,000 vettura. Bejn l-4 u 8 ta' Settembru qasmu l-fliegu kważi 78,000 persuna, bl-aktar jum biżel fiċ-Ċirkewwa kien il-ġimgħa 4 ta' Settembru. Dakinhar telqu miċ-Ċirkewwa lejn Għawdex aktar minn 9,300 persuna. L-aktar jum biżel fil-Port tal-Imġar kien it-3-8 ta' Settembru fejn minn hemm telqu kważi 11,000 persuna. One News tkellem ukoll mal-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu hekk kif spjega l-andament pożittiv f'Għawdex fil-lukandi u ristoranti. Il-weekend tal-Vitorja ħabtet ukoll it-tlieta allura hemmhekk kellna perjodu daqsxejn itwal u anke hawnhekk il-Maltin ukoll għażlu lil Għawdex bħala destinazzjoni favorita tagħhom. Kif ukoll minħabba l-fatt ta' ċirkostanzi li qegħdin ngħixu tal-pandemija fejn is-safar huwa ristrett mhux ħażin. Is-Sur Muscat spjega wkoll kif inserta li Għawdex ser igawdi minn tmiem il-ġimgħa estis ieħor minħabba l-festa tal-Indipendenza. Wara dan il-weekend imiss il-weekend ukoll tal-21 ta' Settembru illi wkoll ser jaħbad extended weekend u s-settur turistiku fiċ-ċirkostanzi li nisabu fihom iħares dawn il-weekends illi itaffu ftit mill-effett li ħallit fuqna l-Covid.